Il-Partit Nazzjonalista talab formalment li tissejjaħ laqgħa urġenti tal-Kumitat Parlamentari tal-Ambjent biex jiddiskuti l-bidliet fil-pjani lokali wara li l-Kabinet tal-Ministri ddeċieda li għandu jbiddel il-pjan lokali għaż-żona tal-Bajja ta' San Ġorġ f'San Ġiljan. Fitra mibgħuta liċ-Chairperson tal-Kumitat Parlamentari dwar l-Ambjent, it-tibdil fil-klima u l-ippjanar tal-iżvilupp, Deo De Battista, ix-Shadow Minister sal-ippjanar u l-artijiet Stanley Zammit u x-Shadow Minister għall-Ambjent Rebecca Borg li huma żewġ membri tal-Oppożizzjoni f'dan il-Kumitat tal-Parlament esprimew il-fema tal-Partit Nazzjonalista li kwalunkwe tibdil propost fil-pjani lokali għandu jkun wieħed li ħares tassew l-ambjent u l-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Fl-ittra tagħhom insistew li biex tkun żgurata l-kontabilità u trasparenza, il-Ministru responsabbli mill-ippjanar għandu jintalab jidher quddiem il-Kumitat tal-Kamra biex jagħti spjegazzjoni dettaljata dwar dak li ġie deċiż mill-Kabinet. Il-Partit Nazzjonalista qed jissuġġerixxi li l-Kumitat jitlaqqa nhar il-ħamis 17 jew il-ġimgħa 18 ta' Ottubru. Il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' impenjati li jiżgura li l-proċessi tal-ippjanar ikunu trasparenti u ġusti waqt li jħarsu l-interessi tal-ambjent u tal-pubbliku in ġenerali. Din il-kwistjoni ħolqot kontroversja kbira fil-qalba tal-Kabinet b'ministri juru biċ-ċari li mhux jaqblu mal-manuvri li qed jinbotta Roberta Bela. Min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista qed iżomm pożizzjoni ċara u jrid li l-bidliet fil-local plans ikunu diskussi b'mod serju.